Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela iddeskriva jum il-ħelsien bħala ġurnata importanti għall-istorja ekonomika ta' Malta. Fit-tmiem diskussjoni dwar il-ħelsien ekonomiku tal-pajjiż, organizzata mill-Partit Laburista fl-Imtarfa, il-Prim Ministru qal li wara l-31 ta' Marzu tal-1979 il-prosperità ta' Malta saret tiddependi fuq il-paċi minflok fuq il-gwerra kif kienet qabel. Fisser din id-deċiżjoni tal-Perit Dominku Mintoff bħala l-aktar deċiżjoni importanti li qatt ħames xejn politiku f'Malta. Dr. Abela qal li mingħajr id-dipendenza fuq l-ispiża militari, Malta saret waħda mill-aqwa ekonomiji fl-istorja. Qal li Malta hija wieħed minn 5 pajjiżi li fuq medda ta' 50 sena l-ekonomija kibret b'medja ta' aktar minn 5% fis-sena. Spjega li fl-1979 il-ġid nazzjonali lanqas kien laħħaq l-ekwivalenti ta' 900 miljun euro tal-lum. Hawnhekk Dr. Abela qal li s-sena li għaddiet il-ġid nazzjonali kien 25 darba akbar u fl-aħħar 12 sena Gvern Laburista rnexxielu jirdoppja l-ekonomija ta' Malta. Argumenta li minn ekonomija dipendenti fuq id-difiża qabel 1979 il-pajjiż għandu waħda mill-akbar ekonomiji diversifikati fid-dinja li qal huwa mertu wkoll tal-eks Prim Ministri Dominku Mintoff, Karmenu Mifsud Bonnici u Joseph Muscat. Fakkar li minkejja pandemija, żewġ gwerer u splużjoni fil-prezzijiet internazzjonali, il-Gvern Laburista ma għamilx bħal Partit Nazzjonista fil-Gvern u impora miżuri ta' austerità fuq il-poplu. Dr. Abela sostna li l-Gvern se jibqa' it-tarka tal-familji u n-negozji tant li llum Malta għandha tkabbir ekonomiku 6 darbit aktar minn bqija tal-pajjiżi Ewropej. Remarka li dak li ħadd ieħor isejjaħlu spiża għalih huma investiment fin-nies. Qal li bil-ħelsien il-poplu ħa kontroll tal-finanzi u l-ekonomija tal-pajjiż. Dr. Abela remarka li meta din il-ġimgħa mar Brussell waġġab il-garanziji li l-pajjiż jibqa' jiddeċiedi hu kif jonfoq il-flus tal-poplu u għamilha ċara li l-ebda barrani ma jista' jaqbad u jikkmanda lil Malta kif għandha tonfoq flus il-poplu. Sostna li mindu l-pajjiż ħaraq fideh u sar neutrali, il-ġid li kien hawn kien bla waqfien. Hawnhekk semma fost l-oħrajn l-edukazzjoni, is-saħħa, iċ-childcare u trasport pubbliku b'xejn u sussidi fuq il-prezzijiet tal-enerġija. Il-Prim Ministru qal li Malta ser tibqa' tħabbrek lejn ekonomija tal-ġejjieni li toħloq kwalità ta' ħajja aħjar fosthom bil-ħolqien ta' riċerċ ġodda fis-settur diġitali sabiex l-ekonomija tkompli tkun fonti ta' ġid għal kulħadd.